Fis-sentejn li ġejjin il-prodott domestiku gross ta' pajjiżna se jikber bit-tbassir ekonomiku ferm aħjar minn dak tal-pajjiżi oħra fiż-żona euro. Dan sostnih il-Bank Ċentrali ta' Malta fejn ta' dettalji tal-prospetti għall-ekonomija Maltija sal-2022. Il-Bank Ċentrali spjega li fit-tieni kwart waqt il-pandemija ġie reġistrat tnaqqis fl-andament ekonomiku iżda fit-tielet kwart hemm sinjali ta' stabilizzazzjoni. Il-Bank Ċentrali qal li din is-sena l-prodott domestiku gross mistenni jonqos b'6.6% iżda fis-sentejn ta' wara il-prodott domestiku gross mistenni jikber b'6% u b'4.1% sussegwentament. Fil-fatt sa nofs l-2022 il-prodott domestiku gross mistenni jiġi fil-livell ta' dak li kien fl-2019. Il-Bank Ċentrali semma fost oħrajn il-miżuri li għall-Gvern biex ikun ta' spalla għan-negozji u l-familji, partikolarment il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela f'Ġunju li għadda. F'dan il-kuntest il-Bank Ċentrali spjega li l-miżuri fiskali u tal-likwidità tal-Gvern huma stmati li se jagħtu spinta ta' 3 punti perċentwali lil prodott domestiku gross u jnaqsu tnaqqis fil-prodott domestiku gross b'terz. Il-prospetti ekonomiċi għal Malta juru wkoll il-miżuri fiskali tal-Gvern għenu mhux ftit li s-suq tax-xogħol u għalhekk it-telf previst fl-impjiegi huwa pjuttost moderat meta mqabbel ma' tnaqqis previst fil-prodott domestiku gross. Fl-analiżi tiegħu il-Bank Ċentrali żied jgħid li l-iżviluppi fis-suq lokali tax-xogħol huma ħafna aħjar mix-xejriet osservati fiż-żona euro. Fakkar kif f'Ġunju li għadda Malta rreġistrata l-ewwel darba l-iktar rata baxxa tal-qatt fiż-żona euro. Intqal ukoll is-suq tax-xogħol u mistenni li rkupra fis-snin ta' wara minħabba titjib previst fil-livelli tal-attività ekonomika f'pajjiżna u lilin. Fir-rapport jew il-Bank Ċentrali refera wkoll għall finanzi pubbliċi u semma li riżultat tal-miżuri ta' għajnuna tal-Gvern fosthom fil-ħlas tal-pagi tan-negozji, il-bilanċ tal-Gvern mistenni li jkun f'deficit ta' 8.6% tal-prodott domestiku gross ta' din is-sena. Id-deficit mistenni li jonqos fl-2021 u se jkun fil-livell ta' 3.5% tal-prodott domestiku gross sal-2022. Il-proporzjon tad-dejn tal-Gvern għal prodott domestiku gross u mistenni li jitla' minn 43.7% fl-2017 għal 57.9% sal-2022, iżda jibqa' taħt il-valur referenzjarju ta' 60% tal-patt ta' stabilità u tkabbir u ferm taħt il-livelli mbassrin għaż-żona euro. Fl-2013 id-dejn kien 68.4% tal-prodott domestiku gross u fl-aħħar 10 snin l-aktar darba li ġie reġistrat dejn għoli kien fl-2011. F'dik is-sena saħansitra d-dejn tal-Gvern kien 7.2% tal-prodott domestiku gross. Intant fi stqarrija il-Gvern qal it-tbassir tal-Bank Ċentrali jikkonferma sensiela ta' rapporti oħra minn esperti barranin minn aġenziji internazzjonali ta' kreditu u anki l-Kummissjoni Ewropea li l-kol sostnew li Malta hija pajjiż fl-Ewropa li fis-sentejn li ġejjin se tirkupra ekonomikament wara pandemija li laqtet lid-dinja kollha. Il-Gvern qal li l-istudju huwa l-ewwel wieħed li jinkwantifika bi preċiżjoni l-impatt tal-miżuri tal-Gvern u spjega kif il-miżuri li introduċa l-Gvern huma stmati li jollew il-ġid nazzjonali bi 3%. Dan huwa kważi darbtejn ir-rata ta' tkabbir medju li pajjiżna kellu bejn l-2008 u l-2012.